Waqt li l-ħamis ittieħed id-deċiżjoni formali biex il-preżenza li jmiss tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, mill-ewwel ta' Jannar li ġej tkun fidej pajjiżna, komplet tinxteret il-fiduċja u rispett li ngawdu fl-isfera internazzjonali. Is-57 pajjiż f'din l-akbar organizzazzjoni reġjonali fid-dinja se jkunu qed jiltaqgħu fil-kapitali tal-Maċedonja ta' fuq, il-pajjiż li attwalment għandu din il-Presidenza. Sorsi meħdan l-istess OSCE ġew ikkwotati fil-medja internazzjonali li Malta tgawdi l-aqwa reputazzjoni internazzjonali kif diġà intwera bir-riżoluzzjoni dwar Gaza fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda u allura jagħmilha kandidata ideali għat-tmexxija tal-organizzazzjoni li għandha il-bażi tagħha fi Vjenna l-Awstrija. Id-deċiżjoni mill-Ministri għall-Affarijiet Barranin fl-OSCE se ssir wara li nhar it-tnejn il-Kunsill Permanenti tal-istess organizzazzjoni fi Vjenna irrakkomanda b'mod unanimu li pajjiżna ikollu din il-Presidenza. L-istess sorsi tal-OSCE innutaw il-messaġġ konsistenti li pajjiżna jgħaddi favur il-paċi internazzjonali kemm dwar il-gwerra fl-Ukrajna kif ukoll dik issa fil-Vant Nofsani. Bispiċċat gawdi rispett qawwi saret referenza wkoll għal ħidma li saret minn pajjiżna f'Ottubru li għadda. Bosta pajjiżi inġabru fostna bħala parti mill-Ukraine Peace Formula. Malta intażlet fuq il-bażi tal-fiduċja wara li r-Russja wkoll oġġezzjonat biex l-Estonja ikollha il-pożizzjoni prestiġjuża tal-Presidenza. Għal din il-laqgħa fil-Maċedonja ta' fuq fisem Malta se jkun hemm preżenti il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg li wara id-deċiżjoni formali isir iċ-chairperson in office tal-OSCE. F'kummenti mal-ġurnalisti f'Berlin waqt il-laqgħa bilaterali li kellu mal-Kanċillier Ġermaniż Olaf Scholz, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li din il-pożizzjoni prestiġjuża li mistenni jokkupa pajjiżna tixet il-fiduċja li qed ingawdu fil-fora internazzjonali. Skont il-medja internazzjonali, jirriżulta li fil-Maċedonja ta' fuq se jkun hemm preżenti wkoll għall-laqgħa importanti il-Ministru Russu għall-Affarijiet Barranin Sergej Lavrov. Fl-ewwel żjara tiegħu f'pajjiż tan-NATO sa mill-bidu tal-invażjoni Russa fl-Ukrajna fi frar tas-sena l-oħra. B'reazzjoni għal dan l-Ukrajna u l-pajjiżi Baltiċi qalu kemm il-darba dan iseħħ, allura se jkunu qed jibbojkottjaw din il-laqgħa.